kif il-kavallieri lestew il-bini ta' swar li jdawru l-Belt Valletta, il-belt il-ġdida tagħhom, malajr ħasbu ħalli jibdew jibnu l-aktar bini importanti li jkollhom bżonn. Fost il-bini li dejjem ħasbu biex jibnu kull fejn kienu kien l-isptar tagħhom. Sptar li kienu jirreferu għalih bl-isem ta' Sakra Infermerija. Kien fl-1574 illi l-Kapitlu Ġenerali iddeċida li jingħata bidu għall-bini ta' sptar, ħalli kif hemm miktub fl-arkivji tal-Ordni biex ikunu jistgħu joffru post aħjar għal morda li sa issa għadhom miżmuma xejn komdu fil-Birgu. Kien għalhekk li taw bidu mill-ewwel għall-bini ta' dan l-isptar li taw it-titlu ta' Trinità Mqazza. Dak iż-żmien il-Gran Mastru kien Jean Levesque de la Cassière. Il-perit kien il-Malti Ġlormu Kassar. Il-perit li kien fdat bid-disinn tal-bini kollu uffiċjali tal-Ordni ta' San Ġwan. Il-bini tal-isptar ma kienx tal-istess daqs li naraw illum. Iżda kien bini mibni madwar bitħam daqsa, li aktar tard bdiet tkun magħrufa bħala l-bitħa t'isfel. Matul il-medda ta' snin, il-kavallieri baqgħu jieħdu ħsieb li jżidu mal-bini oriġinali, kif ukoll itejbu s-servizz illi kienu jagħtu. Il-post fejn inbena l-isptar kien ukoll importanti, kemm minħabba l-arja tal-baħar, kif ukoll minħabba li jkun kemm xejn il-bogħod miċ-ċentru tal-Belt Valletta. Jista' jkun ukoll li l-istess kavallieri ħasbu ħalli jekk ikun hemm bżonn li jindaħlu ħafna feruti u morda minn fuq il-galeri tagħhom, dawn ikunu jistgħu jagħmluh mingħajr ma joqogħdu jduru mal-belt kollha. L-isptar kellu diversi kmamar u swali skont il-bżonn li wieħed kien ikollu. Barra minn hekk kien hemm bitħam daqsa illi ma' żmien inbidlet u saret is-sala prinċipali tad-Dar tal-Mediterran għal konferenzi. Kien imbagħad fi żmien il-Gran Mastru Rafael Cotoner illi ngħata bidu għat tkabbir ta' dan l-isptar. Minħabba li dan il-Gran Mastru miet ftit snin wara, ix-xogħol tkompla minn ħuh, Nicole Cotoner. Wara tkabbir li sar, is-sala l-kbira spiċċat btul impressjonanti ta' 155 metru u 10 metri u nofs wiesa'. Għal dak iż-żmien din kienet waħda mill-akbar swali li kien hemm fl-Ewropa u kienet timpressjona lil kull min kien jidħol. Kien hemm diversi barranin li meta żaru l-isptar baqgħu imsaħħrin b'dak li raw. L-istess viżitaturi kienu jimpressjonaw ruhom anke bis-servizz li kien jingħata, kif ukoll bl-użu ta' reċipjenti tal-fidda. Bħala l-kap tal-isptar kien ikun il-Gran Prijur tal-Lingwa ta' Franza. U kull min ikun dieħel fl-isptar rid iħalli kemm l-armi li jista' jkun qiegħed iġorr, jew inkella s-simboli tal-pożizzjoni amministrattiva tiegħu. Dan kien privileġġ li l-kap tal-isptar kien jara li jinżamm minn kulħadd. Wara li Malta ddiet f'idejn l-Ingliżi, l-isptar baqa' jintuża mill-awtoritajiet militari. Aktar tard il-post beda jintuża mill-pulizija. Iżda fit-tieni Gwerra Dinjija kien ġarrab diversi ħsarat. Għalkemm dam is-snin mitluq, bejn l-1978 u l-1979 sar ir-restawr neċessarju u l-post kollu kemm hu spiċċa biex ġie konvertit għal sala tal-konferenzi. Sala li fija laqgħet kemm konferenzi ta' importanza storika u internazzjonali kif ukoll varjetà u wirjiet.